The Stabbing of Richard Cachia Caruana, super interesting. Kont lajt l-Izrael biex l-għonet kienem biċċa sikkina li kienet għada embedded ġol pulmun tiegħu. Li xin għaluħ it-tobba. Mela, ħanamlu l-għazla, mbagħad naqbdu u niftħu storja. Kont sarajt bissa dik il-parti ta' sikkina. Sinopsis. Dik il-parti ta' sikkina żejra. Ma sanix nkunu nafu li ma ġob seta mill-li ma xaħat li għandu xogħol juża skieken. U provajt inċempel għaw kellimt il-Ġermaniżi, kellimt l-Ingliżi, ħadd ma kellhom data bank ta' skieken. Għallu l-skieken liktar li jem database il-Russja, għalix ħafna mill-crimes jisiru bil-stabbings, u il-Russi peress li kienem ħafna Russi xjentisti li marru l-Izrael, allura ħafna minnom trasferew għall-Izrael, u għamilna kuntat l-Izrael, mort mal-Polizija Izraeljana, tlajt emmek l-Izrael, ħadd is-sikkina miegħi u sibna li kienet fish knife. Għamilna ħafna xogħol fuq kienet fish knife, kienu jużaw għal-ħut. Għalix bekk minn hemmhekk tista' tkun taf minn Malta minn liema job seta' ġabu għadi l-sikkina x'kienet rari. Again, il-Kummissarju tal-Pulizija George Craig minn għaljena kisbin kien qabbat il-security biex jaraw il-ħwienet kollha ta' Malta minn ibiħiski kien jekk għandhom sikkina simili u ma sibna libda waħda Malta. Ħanajli, kien għandi interess ħafna f'din l-istorja, naqbdu din l-istorja tajjeb. Sorry, naf li wetkom id-demokrazija. Imma, somma, Malta teħxu, nasib se drajtu. The Stabbing of Richard Cachia Caruana, mela, is-sena? 1990... 95, yes. 94-95. Tlajt l-Izrael 1995. Okay. Fi 1994 kienet, probablement. Mela. Spiega għal min forsi mhux familjari mal-politika ta' klebka, Richard Cachia Caruana min kien? Richard Cachia Caruana kien is-segretarju privat tal-Prim Ministru Edi Kadami. Sewa. Dak iż-żmien. U kien il-Chief Advisor tiegħu wkoll, ġifieri kien jużah bħala advisor as well. Issa, one good evening kien joqgħod l-imdina. U allura darba one evening mar daħal l-imdina biex imur l-lura d-dar, dar mal-swar, jiġi mi wara taħdejn il-katedral, fuq naħta wara fejn hemm mal-passiġġata. No, bil-karozza, fejn hemm bid-depiro biex tasal fejn kien jipparkja quddiem depiro hemmhekk, u mbagħad l-aħħar biċċa żgħira kien jimxiha fi triq dejqa li qiegħda dejqa ħafna bil-kemm tgħaddi karozza minnha. U kellu d-dar tiegħu minn għalija number 3 li kien hemmhekk. Issa. Pija number 3 issa. Memorja Madonna. Għax għaddu kif tella l-ritratt. Number 3 veru? Tara. Nispera li l-birthdays u l-Valentines jiftakarhom l-istess, Marian. 50 half and half, yes, both yes. Fiatif, il-maran għandek. U one evening parkja ħdejn il-ħdejn depiro mek il-karozza, kif ħareġ bil-karozza? Xaħat dar fuqu u stebbjaħ b'sikkina. Kien hemm ħafna dem fl-art. Issa, ovvjament ġew l-ambulanza ħaduh l-isptar. Wara xin mort l-isptar, it-tabib il-kirurgu li operaħ għallin jina ħriġt is-sikkina minn ġodaru. In the process però, xin qabel in the meantime, jina kont mort fuq scene of the crime, eżaminajt l-erja, ħdejn il-karozza zaħt biċċa parti mis-sikkina żgħira, is-sikkina xin daħħalilu ġodaru inqasmet. U parti minna waqgħet fl-art u parti l-oħra baqgħet ġodaru. Allura eventualment xin għamilt rikostruzzjoni kemm kienet twila għamilt is-sikkina li tawn it-tobba u s-sikkina li sib il-parti ta' sikkina li sib fl-art biex għalmenu kont naf the-length li kena fidejna għalissa. Seta kien hemm miżjed li kienet għadha fil-handle li ma sibniex. Ċekkjajt ukoll l-erja ta' mad-dawra u sibt li f'korner minnhom taħdejn il-katedral kien hemm roqa fejn kien hemm ħafna bazz ta' sigaretti li allura ġbartom biex nieħdu d-DNA tagħhom. Kemm il-bot qed ngħidu daw il-bazz ta' sigaretti mill-karozza 5 speed, 1 meter, 2 meters il-bot. Karozza
Karozza minn ċaħat number. kien qed jistenna Jistenna, u xej. jiġi fil-corner biex mistoħbi fil-kantoniera biex xin jasal u jieqaf, joħroġ jistebjaħ. U inti konkludejt li dal-persona probabli kien dali kien tbejb U is-sigaretti. dar Richard Cachia Caruana xin stabjaħ, meċċa sad-dar tiegħu, daħal id-dar ċempel lill-Prim Ministru biex jgħidlu li ġi stabjat. U l-Prim Ministru mbagħad ċempel lill-ambulanza biex tmur l-ambulanza malajl. Firri that's the sequence. Wow. Sowa. Firri bdi bis-sikkina f'daru, baqa' miexi għattar id-dem sal-dar tiegħu sibna diversi tarta d-dem fejn imbagħad ġew l-ambulanza u ħaduh l-isptar. Kien fil-periklu tal-mewt? At one stage, I think he was fil-periklu tal-mewt, yes. Sikkina ġol pulmun, tinsiex. So, plus li l-problema kienet kbira li l-tobba xinja elaw is-sikkina ħajkompli blidi għazjed. Imma jkollok persuna b'sikkina ġo fih kważi ma jqablekx tmissu qabel ma tieħdu l-isptar. Ħalli tinqala xin mhux taqbad tiġbidilu l-barra. Għax hemmhekk tkompli tibblidi għal kollox. M'għandek xejn iżomm mbagħad biex il-ferita tibqa' toħroġ id-dem. La darba jkollok min jista' jħitek li. Eżatt, li jkollok l-speċjalisti li qegħdin miegħek, kirurgu li jkun miegħek. So, mbagħad bdiet l-investigazzjoni. Eventwalment it-transpired li il-pulizija resqu diversi nies. Fuq is-sigaret butts, x'kont se tgħidli? Li xaktax is-sigaret butts kienu ta' ċertu wieħed li kien Zeppi l-ħafi minn għalija jismu. Fil-fatt kienu tawħ il-proklama biex jixed fil-ġurijiet kontra t-nej l-oħra li tresqu u di ixju ma nafx il-polizija xamlu, ma ixju kien li Peppi l-ħafi ma kiexed jgħid il-verita laqqas. Anka meta xed. Kien tressaq bil-dana il-tifel tal-brigadiers. Mejnred Kalleja. Mejnred Kalleja, sewa, fil-ġuri tiegħu. Jiena dik is-sikkina ħatta qed ngħidlek wara li għamil dak il-proċess kollu biex neżamina minn x'tip ta' sikkina kienet, tlajt biha l-Iżrael, għamilna ħafna xogħol ta' kull strument li għandhom hemmhekk użajnieh biex naraw x'tip ta' sikkina hi u kif inhi u d-dem. U risultanna li kienet a fish knife, particular fish knife bil-parti sikkina ta' xejn mawġa l-barra hekk. Mhux dritta, sikkina dritta, ma sikkina mawġa. Wow. X'kienet imbagħad kif żviluppat l-istorja? Jiena li ma nifhimx dwar l-istorja, kont msejt li fin-90s, naħseb dejjem immaġinajt li kienet fl-80s li ġrat. No, fin-90s. Fin-93 tinsiex kien hemm tifel tal-brigadier kien inqabad b'xi drogi dieħel fil-VIP għax tifel tal-brigadier kien jidħol VIP u allura kien ikollu iżjed ċans li daħħal materjal mingħajr ma jiġi examined mid-dwana. U as a result tal-li żvelat li kien hemm li Mejnred Kalleja kellu drogi fuqu, il-brigadier kellu jirreżenja minn brigadier. So di issue kienet li seta kien Mejnred Kalleja li qabbat il-Ċiniż biex jattakkaw l-Richard Cachia Caruana li kien strumentali biex dana biex il-brigadier jirreżenja. That was the issue. Vendikazzjoni għal-missier, speċa biex jivvendika għal-missier jew biex l-affarijiet forsi jinbidlu jintimidaħ. Dik kienet li ipotezi. So ek tider kienet. Wild kienet Malta. Mela. Naħseb li għada, mux dak iżmin biex. Taħseb li għada wild Malta? Naħseb jiena. Imma li, insomma, reċentament u għana ġurnalista. Imma xaħat pa' Richard Cachia Caruana kien vera b'saħħtu f'Malta dak iż-żmien. U sar iżjed b'saħħtu wara mbagħad ukoll, ġifieri. Għalfejn saħħaħ. Għax wara mbagħad inbagħat ambaxxatur f'Belġju. L-ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea. Għall-Unjoni Ewropea. Kien. So għandi hemmhekk kellu ħafna saħħa wkoll. Plus hekk baqa' dejjem advisor mal-Prim Ministru. So and advisor to successive governments as well, ġifieri. Kurjuż u x'jaħseb fuq din il-ġrajja kollha.
ta' min imorru nħabtulu l-imdina, u għadu jgħat l-imdina għandek. I think so, I think so. Somma, jgħat tisma dan il-podcast kellimni. Mela, tlaqna?